Kollox jindika li jintlaqa b'mod pożittiv id-dokument ta' konsultazzjoni dwar it-tindif pubbliku imniedi mill-Partit Nazzjonalista din il-ġimgħa. Ix-Shadow Minister għat-tibdil fil-klima u l-indafa pubblika Yves Borg Bonello waqt laqa li saret fil-Kunsill tas-Swieqi ma' residenti tat id-dettalji dwar id-dokument innatfu lil Malta. Dokument ta' konsultazzjoni li ħadmet fuq u hija stess sabiex tiġi indirizzata din il-kriżi. B'reazzjoni għal dan id-dokument ir-residenti preżenti taw l-opinjoni tagħhom, buħut jissuġġerixxu li jridu jsiru rondi frekwenti mill-awtoritajiet responsabbli ħalli jaraw x'għandu xi jsir u li l-ġbir tal-iskart isir b'mod organizzat. Persuna oħra rrimarkat li suppost l-iskemils għandhom ċippa fuqhom sabiex jiġu traċċati. Oħrajn anke suġġerew li jsiru aktar CCTV kameras fiż-żoni fejn jinġabar l-iskart. Is-sistema tal-immaniġġjar tal-iskart f'Malta qed taffaċċja sfidi kbar relatati mas-separazzjoni tal-iskart u l-effiċjenza tal-ġbir. Sitwazzjoni li matul l-aħħar 3 snin inbidlet fi kriżi li qed tħalli impatt negattiv fuq ir-residenti kollha. Waqt il-laqgħa Yves Borg Bonello sostniet li permezz ta' dan id-dokument ta' konsultazzjoni qed tipproponi li jsiru bidliet fil-ġbir, ikun hemm infrastruttura intelligenti, infurzar akbar u aktar għaqli, soluzzjonijiet differenti għal żoni differenti u soluzzjonijiet aktar holistiċi u ippjanati. Waqt il-laqgħa ġie spjegat fid-dettall id-dokument fejn tkellmet dwar l-idea ta' implementazzjoni ta' sistemi ta' kontenituri taħt l-art fl-aktar lokalitajiet popolari. Fid-diskors tagħha x-Shadow Minister stqarret li anke b'10% ta' din is-sistema fir-reġjun tal-Lvant inkluż Taslima, l-Imsida, Birkirkara u l-Belt Valletta, din il-miżura tista' teħles lit-toroq tagħna minn aktar minn 6700 tunnellata ta' skart fis-sena. Waqt l-istess laqgħa Yves Borg Bonello stqarret li t-tipi differenti ta' skart qed ifissru rotot ta' ġbir differenti li waslu għal konsum akbar ta' fuel, konġestjoni fit-traffiku u spejjeż operattivi ogħla kif ukoll l-inkonvenjent li affaċċjaw iċ-ċittadini meta jkollhom jistennew il-ġranet apposta għal ġbir. Yves Borg Bonello proponit ukoll l-idea ta' trakkijiet b'diversi kompartimenti differenti li tippermettilhom jiġbru tipi differenti ta' skart fl-istess ħin mingħajr ma jitħaltu. Ix-Shadow Minister saħqet li din l-idea hija waħda tajba immens hekk kif se tejjeb l-effiċjenza tal-ġbir tal-iskart f'lokalitajiet densament popolati li qed isibu d-diffikultajiet biex ilaħqu. Ix-Shadow Minister insistiet li Malta hija d-dar tagħna u li nżommuha nadifa huwa dmir fundamentali. Tenet ukoll li t-tindif pubbliku jaffettwa is-saħħa, il-kwalità ġenerali tal-ħajja u jgħin biex inrawmu is-sens ta' komunità li naqsmu il-koll flimkien.